Fl-2016 il-vjaġġi ta' pazjenti Maltin lejn l-Ingilterra għal-kura laħħaq 823. Statistiċi tul is-snin jindikaw kif dawn kull ma jmur qed jiżdiedu biex illum il-vjaġġi l-Ingilterra għal-kura ilaħqu bejn is-60 u d-90 fix-xahar. Għal dan il-għan Puttinu Cares li fl-Ingilterra diġà xtrat 19 l-appartament f'żewġ blokki u tikri 6 appartamenti oħra għandha il-ħsieb li tkompli ħidmieta biex ittaffi l-problemi għal familji li jkollhom jitilgħu l-Ingilterra biex uliedhom jingħataw il-kura. Spjegalna iktar dwar dan Reni Zerafa, fundatur ta' Puttinu Cares. Peress li qed tikber ir-rata, issa għandna nixtiequ li mmorru fiċ-ċentru ta' Londra u bħalma nagħmlu ġo Satin, naħdmu biex ikonna dal-proġett ħalli meta jsir intuhom ċavetta u jdumu ta' midumu ma jħallsu xejn. Zerafa spjegalna kif f'binja ta' Puttinu f'Satin permezz ta' parir tajjeb u kuntatt ingħata l-permess biex minn disa l-appartamenti fil-binja ittellaw għal 12. Għaldaqstant fil-waqt li spjegalna l-pjan il-ġdid appella għal kull tip ta' għajnuna. Il-proġett li ġej huwa bej 30 to 40 studio flats ġo Londra. Il-kost aħna kien minn għalina mod imma Londra hija expensive enormi. Ġifieri aħna qed nitolbu kull min kien għandu xi parir jew jista' jgħinna inġibu l-aħjar prezz għal dal-proġett li ħajibqa' għal dejjem għal ulied u uliedu. Il-ħsieb hu li l-appartamenti jkunu kemm jista' jkun qrib l-iktar sptar frekwentat mill-pazjenti Maltin. Però il-prezz hu wieħed sostanzjali. Sissa li rajna, ġifieri aħna l-area li qed ngħidu fejn Great Ormond Hospital, għax hemmhekk li żied li jitilhom ma' Great Ormond, Moorfields u National, dak huma 3 li żied sptarijiet. L-uniku li rajna qrib huwa Paddington, rajna ġiex hotels qishom qrib xulxin li huma 17 miljun sterlini. Dan kollu bilan li Puttinu Cares tkompli tgħin lill-pazjenti ċkejknin Maltin u l-familji tagħhom. Puttinu li ssib ispirazzjoni mill-enerġija u d-dedikazzjoni tat-tfal u l-familji tagħhom u grazzi għal ġenerożità kbira tal-Maltin. Aħna naraw bl-Ingliż jgħidu a high level of love. Il-parents lil uliedhom jagħtu kollox, jiġifieri jħalluk bla kliem, jiddedikaw ħajja ikunu qed jeżistu biss għal uliedhom. U dik ittina l-motivazzjoni li daw ħaqhom li ngħinuhom għax dawn nies kbar għalina.